Inselmilkom programm ieħor kuxjenza kif għattilkom f'daw żminijiet ta' festi. Ħaniprova nferraħkom, indaħħaqkom bisħabi l-kollegi ta' Xandir illi żgur illi se jġibulkom tbissima u llum il-programm għandi lil Marika Kassar illi dal-waqt ftit tal-jiem oħra minn Jannar ħatibdew tarawha fuq it-televiżjoni fuq Television Malta fejn se tkunu qed tarawha tinterpreta karattru vera ħelu ta' Soru. X'hekk se jkun jismek? Suor Veronika. Suor Veronika. U fakkarni x'ismu Kaza Celestina. Kaza Celestina. Jien naħseb qatt ma rejtek libsa ta' Soru. Kelli meta kont ħafna żgħar, ġifieri jiena ovvjament. Għandi l-koppja d-darba, għala koppja ġibtom il-ċensina kakija u l-fadi, għaliex dawn kif iltaqgħu fuq il-programm ta' Television Malta Come Dine With Me ħadu grazzja ma' xulxin u ċensina adottat l-fadi bħala n-neputi tagħha jew it-tifel tagħha u xek. Tajjeb. U għandna l-Livan ukoll. Ħanibda bikom ċensina u fadi intom iltqajtu f'Come Dine With Me aktar kmini din is-sena u ma tlaqtu lil xulxin qatt. Sirtu vera ħbieb, mhux vera. X'ġara? X'rajt f'Fadi naf li inti tiffansja hekk daw it-tip ta' irġiel hekk għax tħobb it-toroq u dawn naf x'ismu da li tħobb is-segwi. Jiena Marija, jiena nħares li l-karattru. Jiena mill-ewwel mill-programm Come Dine With Me, il-karattru tiegħu mill-ewwel ġibidni. Manka l-muscles kienu għoġbuk għajt il-verità. Kollox. Allura. Imma caring, ġuvni vera Bilal, ġuvni vera li għax qed ngħidlek mill-programm, jiena kont nibatlu kuljum u jirrispondini dejjem. U dejjem ħaħsibi ta' kieku kont in-nanna jew ommu. Fadi, mill-ewwel ħabbejta di x'ġara ma' ċensina. I tell you a small story. A few years ago I lost my grandma. Okay. And I couldn't be in Lebanon for the funeral and everything. And then in the program, the first second I met Censina, I felt the same energy that I used to have around my grandma. And time passing, and I discovered that she has the same energy like my grandma. So it felt like the universe gave me another chance to have a grandma. U fil-fatt illum għaddejta lija, tuħu ħsieba, iżomma la branzetta, sebtu ċensina, sebtu le, taf. I am happy. I mean, away from home, I have a small family now. So, għax inti naħseb hawnhekk raba m'għandek il-ħadd, nimmaġina, u inti mill-Liban oriġinarjament. Ħaġa sabiħa ħafna, u inti vera qbilt miegħu. Ħafna. Fil-fatt għandna filmat ukoll forsi r-reġija tella waqt li qegħdin titkellmu, tqattaw ħafna ħin flimkien toħroġġawx tagħmilha sorpriżi. We're going after to Valletta. We're going to Valletta, son. We finish. Naraw il-Michela. Imma teħu gost. Ħafna. I enjoy so much time with her. You know, I learn every second from her. Censina is a very educated person, and she has her way into putting out information into my life, and it's always with this smile and positive energy, and because of her I allowed myself to dream again. Interessanti li inti Censina rridu ngħidu qiegħu inti skoprew grazzi għal Ivan Gaffiero. Ejja. Biħila tiegħu għax jiena meta kelli dik id-depression tiftakar u kont fil-qadda tiegħu u kien jagħmilna l-kuraġġ u nintaqgħu gruppi konna vera. Bad skoprew f'Come Dine With Me għax issuġġeri kif vanu minn hemm. Splodejt inti. M'għandix il-bieraħ il-festa kulħadd iwaqqafni u jolli tratti wi. Kulħadd irid. Kulħadd jara Censina. Għarem meta ħadni nara l-kert kallejja. Tħobb il-ħafna personalitajiet, tħobb ta' u li jagħmilha ta' l-Josuel u li jagħmilha ta' Elvis. Però interessanti kollha sbieħ tħobbhom inti l-irġiel taf ġifieri. Naf nażilhom. Naf tara l-karattru ma tara wkoll id-dera ta' ġifieri ta'. Marika, jiena nammirak ħafna il-snin twal insegwik minn kont tifla dejjem nammirak u mbagħad sirt nafek f'Xaraban kont tagħmel l-irtok u insomma, storja twila ili nafek ħafna. Issa dal-waqt se tkun forsi l-reġija tella ritratti, veru kif rajt ritratti. Dejt ngħid il-laħwa kemm xerqitlek ta' Soru mara mek qiegħda mal dak Assis x'inhu. Dak ovvjament Elvin li qed jagħmel parti ta' Assis Kaċċattolo.
li aħna nieħdu ħsieb speċi nagħmlu l-gruppi f'dil-home tal-anzjani, jien għandi l-missieri f'dil-home tal-anzjani u l-istorja veru ħelwa ibbażata ma' ħafna atturi li llum veterani wkoll għandhom ċerta età u Deżjer veru bil-kapaċità kbira żewwaq din l-istorja tant ħelwa. Jiena ndum biex naċċetta biex nagħmel xi ħaġa, l għannet ix-xogħol tiegħi Caritas ma tantx jippermettili. Imma kultant ngħid I go back to my roots nagħmel xi ħaġa, meta qalli soru qed mela tibdilha waħda mhux noqgħod niġri għal ħwejjeġ illum sirt naqta' ftit qalbi u hekk. Imma hija xi ħaġa li verament qed nieħu gost nagħmel ma' ħafna karattri ħelwin, atturi li jaħduni lura ħafna snin fil-memorja. Nies jkunu preparati, ġift it-talji oħra ħatibda. Fis-6 ta' Jannar propjament. Fis-6 ta' Jannar ħatibda u hija umoristika u xek. Ħelwa għandha anke l-aspett soċjali wkoll mill-aspett ta' stejjer umani u xek meta persuna tmur ġo home, ġifieri hemm dawk l-elementi wkoll. Ġifieri għandek iva ħanħolqu tbissima wkoll, ġifieri. X'tippreferi inti Marika bħala attriċi ta' ċertu statura vera brava ħafna, tippreferi d-daħħaq jew drama serja? Fimni, għamiltom it-tnejn fil-karriera li huwa iktar diffiċli li d-daħħaq bla dubju ta' xejn, hemm ċertu irfinezza fl-atturi li kapaċi idaħħu u l-iskript importanti wkoll. Jiena nemmen li dak li huwa serju joġobni immens li toħloq anke emozzjoni, jien anke qed infittex film, irridu joħloq li ċertu emozzjonijiet u hekk. Ma naħseb it-tnejn jagħtuni sodisfazzjon. Danna karattru nervuż ftit titmexxi l-kunvent, allura kollox trid eżatt u karattru veru ħelu. U kif jirnexxielek qed tiftakar il-linji jiena dik dejjem taffaxxi. Jar ma nafx staqsejtni. Nagħmel għalmu kbir, speċjalment kif qed ngħidlek hemm tim ta' atturi veru bravi. Allura li tkun preparat jgħinek ukoll toħroġ is-sabib ta' karattru li ma tmurx preparat bil-linji ma tħossokx li tagħmel il-parti li ġiet tafdata fidejk. Jiena għandi grazzja kbira, ngħidlu grazzi mulej, għandi dik li jsejħula photographic memory. Ġifieri nħares ħadtilha ritratt, nafa tistaqsili x'sija wara ma niftakar xejn, imma din photographic memory tgħinni ħafna. Tgħinlek anke meta kellek il-eżamijiet fil-passat. Jiena ħef persuna ma tantx naf nistudja, dik batejt ħafna biha, imma anke teatru mbagħad jgħinek għax ikollok ħafna rehearsals u hekk ma' television ma jtikx dak iċ-ċans għax tmur għamilta darbtej u filmjajta. U rrid ngħidlek proset għall-ċensina u l-ħabib tagħna fadi. Kemm hu sabiħ, jien kważi emozjonawni li tara ġuvni sabiħ bħal Fadi, tara is-sentiment sabiħ tiegħu li iżomm kumpanija. Imħabba ġenwina ma jagħmilx għat-television. Hija sabiħ ammens. Jew biex jidher x'hawn min jagħmel hekk. They keep on asking me why you're not posting videos. Tmissni wis għax qegħdin ngħixu da żminijiet sbieħ ta' festi u Marika, kif illum qegħda programm leġġer, karriera twila fuq il-palku fuq it-televiżjoni. Ġieli ġratlek xi ħaġa li tgħidi praspura kbira mhux ħaninsija, ġratlek xi darba. Jiena nkunu ħafna f'praspar jiġrulek ħafna affarijiet li bda tajt ċertu atturi tajt ishom l-inkwiet jiġru warahom darba qiegħda fuq il-palk ma' żewġ atturi li veru kienu mqabdin ma' xulxin, ġifieri jimpikaw kważi ma' xulxin, laqas temmen ikun hemm dawn l-affarijiet, imma affarijiet li jiġru fil-ħajja f'kollox. U kellna dina il-play serjissima fejn l-attriċi tidħol b'karta ittra kbira u kien hemm fiha ħafna kontenut u d-direttur kien qallu lill-attur qallu isma' m'hemmx għalfejn tistudja dik, qallu ħadtik littra u taqra. U dik ħarisa tal-performance teatru pakjat isa biex tfattilu daħlet u tagħtu ittra vojta. U inti tkun għadek fil-bidu tal-karriera, kważi ħammut fuq il-palk, fetaħ dan. Alla, ħoba ċenzjan sejt il-nuċċali għraj li jinti littra. Veru, għaddaw naħseb xie 40 sena, kienet storja li fil-waqt li kważi għan infaqnik fuq il-palk, għadni fil-bidu tal-karriera, jen għetnejt, ma dak sa jgħamil. Kien intelligenti bizzet, split of a second u diki wassabiħ tal-palk, li spontanjeta, minna mek tibda titallem il-ħazen, u koll, ġivi ta' tifla bdejt nitallem anka daw il-makakkarijim, ma kienet tajba, għalla raftit intax insejt il-nuċċali, tafaxħalu Tajba di. Mela, ċensina, inti l-Livan ovvjament, l-iktar persona li taf minn hawnhekk huwa l-Livan, tajjeb. Issa jiena sirt naf li Ivan kien ipprova jgħinek, x'inti għarmla, prova jgħinek biex issib boyfriend. Sofru għed tajjeb. Mela x'ġara, għajdli naqra x'ġara. Dekkont kien hemm wieħed u monna x'kanna dik kien Coffee Morning.
U dak Frani għandu 65, s-sena għandi 82 sena laqomu. U għabatmi, insomma, bdejd li noħorġu fl-imkien. U għetlu għarrajt, mela ħattu l-belt. Għalli l-belt għatma ġejt il-barrakka, għatma mar il-barrakka, ħattu l-rabat, għatma mar il-rabat. Għetlu mela inti fejtmur, għalli raġġit fil-għata fuq bank, għetlu mela li t-isnej xita. U tani umbrella x'kienet t-xita u bedejdi till-umbrella, t-santa. U kull fej, murna d-dijin u d-di minn ħallassin u jibqalura. Għabattu għed tajjeb u kol. Għazzilum. U jina vera, meta ma konna l-Coffee Morning vera gustajtu, għax fej konna kena mit-taraċ u nizlin jitfit, hand in hand, ġifiri wara 5 minuti ġa għamlet l-ewwel pass, ġifiri. Imma ġifiri naħseb l-istil tagħha, naħseb u inti taf, tħobbhom naqra iktar fuq tagħhom u dak kien naqra iktar kwiet, qed tifhem? Kif maxxex. Ridi tfur aħjar. Issa ħaj nistaqsik, naftar inti mimlija, ħajja u attiva, ġifri jekk jista' jien wara l-programm jibgħat li xi ħadd għalik, x'nagħmel? Ngħidlu jew le? You give me his... Inti il-manager. Sand il-manager, Imma kieku tipprova terġa'. Ux niprofa, għandi l-fadi bizzejiet. Daqsek. Il-bqija mill-bot. Sorry? Il-bqija mill-bot. Oh, mela. Imma isma Marika, forsi fadina raħin, darba minnhom qabbatta ma' xi ħadd ieħor u għaw laqas kielet għax qed issa joħroġ ġinin jiekol. U ħadha fi 11 ta' filgħodu. Ta' filgħodu ħadni noħu kafe ġo ħanu, ġo l-flet tiegħu, għallissa wasagħir titwassalni d-dar, feta xi nofs kont id-dar jimina la serani jiekol. Imna la kelli d-dar. M'intix tajb bħala. Ma tantx isibhom galantom. Li għabbadliju mhux tajbin għalija. Però dik tiġrilek ħafna inta, x'inti tlaqqa n-nies li jkunu toħossuhom waħedhom. U mbagħad tispiċċa jitolbuk biex tlaqqaw mara raġel u insomma biex forsi dik tiġrilek ħafna u jkollok ħafna nkwiet. Tiġrili ħafna u l-lum ġurata sirt naqta' qalbi nagħmilhom ngħid il-verità għaliex dawn huma xi ħaġa verament għax inkun irid-tnejn u l-bniedem sa darba minnhom kelli mur il-pjazza wieħed trid inqabadlu waħda u għatlu isma' ħi għatlu ma di trid tara ritratt tiegħek għalli m'għandix ritratt kelli mur il-pjazza għatlu ejja naqra pulit ġieni biċċa flok kollhom kemmex biex noħodlu ritratt fil-pjazza tara noħodlu r-ritratt. Battila r-ritratt. Umbat għart li msomma, umbat uffissa fuqa minnar mara ritratt, umbat beda kollu jibatila, u għetnajdek imma dawna ġifiri laqqas kien komunikazzjoni, u għetnajdek għajjuni kienu, għallura s-sajjien. Imma jkollok mux talba wahda, jkollok ħafna. Le, jkolli ħafna. Imma unek Marija l-kem aħna għedin nidu pjaċir, nindunaw kem ikun hawn nies fis-solitudni u nies li jixtiequ li xi ħadd li jħobbhom, xi ħadd li qattaw il-ħin flimkien, mhux dejjem jirnexxi u vera x'il-bniedem dan xi kultant vera dak li jkun jiklikkja għandi nies li vera baqgħu flimkien, jifieri hekk. Imma mbagħad ikun hawn nies oħrajn li le. Ma unek tunduna s-solitudni tal-bniedem u jina nħu gost nara ċensina l-mġurnat, jina niftakara ċensina f'momenti li anki ġibnija f'dar program kuxjenza li tkellimna dwar is-solitudni. Illum bis-saħħa ta' din is-sena 2025 għalija kienet dik is-sena li ċensina nfetħula ħafna bibin ġodda u ġvera. U kemm jistidnuk postijiet? Kullimkien. L-armanak mimli. She opened the door to accept all this. She wanted it. So she U inti peress li għalik f'Malta hija l-iktar persuna isa familja għalik. Kif tħossok fadi meta tara l-ċensina x'qed ikollha vera attivitajiet interessanti ħafna f'konferenzi kbar. Konferenza. Ġifieri kellha konferenza. I think her biggest fan. So you look at all the people around. I am the first one and the biggest one. U tejna u koll naħseb jiena xġili rajta, tejna u nixtieq nintella ftit ritratti, reġija Pablo forsi jtella ftit ritratti, tamilla u koll l-irtok, kux vera. Ejjen, għamilli darba We did it once, but we can't maybe talk about it yet. Għaxe għamilni fe program, kiena program u għamilli l-make-up u. Ma juħuħsibek biex tidher aħjar. We go out, we eat, she comes over, we spend time together. Għaxi laqqajtu mal-familja kollha tiegħi, da mandu l-ħatta, allora familja tiegħi kollha jafu. We went spent a day by the pool as well. Ħattu mejjib day by the pool mal-familja. You know, the thing is me,
if she takes time to send me a message in the morning, because she sent me a message immediately when I wake up, I receive a message from kull jum ġifieri tibgħat. I get worried, like if an extra half an hour passes, like anything happened to her, and then I text her myself. So there is this relationship that it's bigger than just a TV program, or it's a real family kind of relationship, which I really enjoy. And I have very good relationship with her family. So. U inti l-familja tiegħek għattilhom? Yes, of course. They always see what Forse xi darba min jafa xi ma taqgħodx Libano, forse xi darba munna Libano. Tmur ċensina kif? Immur. La mi ummur, rox għandi soda. Xeħlew. Għara dar ritrat veru joġobni. Dak, tell them how you do it. Artificial intelligence. Bleja, jirina, Mela. Sajjeb, ta' parsi reġina. We should be wearing like that every day, me and her, but that was momentarily. Le, ma relazzjoni. King and Queen. Relazzjoni sabiħa ħafna. Nġu għafti ta' aspet serju, din ta' żminijiet ta' festi, imma żminijiet ta' festi u ċensina tista' tirrelata ħafna u anki Ivan, insomma, naħseb aħna l-koll. U Marika li ġejja mill-Caritas ikun hawn ħafna li sibathom is-solitudni intom fil-fatt ftit tal-jimilu filmi li tagħmiltu dik l-ikla għal min iħossu waħdu. L-lum huwa 27 ta' Deċembru, ġifieri kull maddew jumejn. Marika, meta tara daw in-nies ġejjinek, tibda tgħid imma kemm għax għal-kumpanija biex n-nies iħossuhom aħjar. Di kienet l-10 sena Marija tal-ikla, ġifieri għax l-ewwel ikla saret fl-2015, tibqa' timpressjona ruħek bl-ammont ta' stejjer li tisma' l-istejjer differenti, is-solitudni kif taħkmu lil dak li jkun, ġifieri jkun hemm min u nixtieq ngħaddu messaġġ ukoll. Ħafna min-nies iħossuhom imweġġa għax iġġudikati. Iltqajt ma' persuna pereżempju tgħidlek jimmit li raġel ftitilu, niprofa unfuq tijaj għax il-weġa jagbira wist, teħx ma persuna 60 sena ħajtek sħiħa, ħat ispiċċa jisek mietet parti minnek miegħu, tgħidlek tipprova nqum nagħmel ftit make-up biex imur qoddis, n-nies jibdew jgħidu ra, ma laj insietu, ma laj qed tilbes u toħroġ, dak huwa ġudizzju żejjed, m'għandniex noqogħdu nidħlu. Diġà għandna ħafna weġġat, għaliex għandna noqogħdu nidħlu fil-ħajja ta' dak li jkun li qed jipprova terġa' jirkupra l-ħajja tiegħu. U daw l-istejjer li aħna nisimgħu li ma jifqux biss mal-miliet, għax jiena rrid nagħmel dan messaġġ, aħna ma tkunx biss l-ikla u daqshekk u tispiċċa aħna nżommu kuntatt mal-persuni, aħna ma' kull mejda jkollna l-volontiera li jitkellmu man-nies biex aħna matul is-sena nżommu kuntatt ma' dawk li verament għandhom bżonn dix-xorta ta' għajnuna. Hemm diversi gruppi ta' support, dis-sena li d-dieħla ħanibdew f'xi ħaġa kbira, jalla tirnexxi naħseb ħaniżvela l-ewwel darba u qed noħolmu li nagħmlu il-Caritas Community Choir, ikun wieħed mill-ikbar choirs f'Malta bin-nies kollha li ħossuhom waħedhom, ħajkonna wkoll għajnuna minn Festival Malta, ġifieri grazzi lil minħolhom b'din l-idea li issa ma nista' nsemmi xejn hija ħolma li Alla ssir realtà fl-2026. Proset, u ħerqana biex nara tifforma grupp kut tpoġġi u tisma' imma ħatkun attiv, ħatkun qed tipparteċipa tkanta taf jew ma tafx għax numru kbir jinstema' sabiħ xorta, kun hemm l-opportunitajiet nagħmlu iva min jaf xi festival kbir jien noħlom ħafna, il-persuna li avviċinana joħlom ħafna iktar minni u jalla tirnexxi di. Sabiħa, ċensina, inti li taf id-dlam, taf id-batija l-għon narak bissem għara kemm sirt persona popolari jħobbuk in-nies. X'messaġġ twassal il dawk illi inti tifhem eżatt ta' x'taf minn jaf kemm id-darbanka ġieli ċempilt li tħossok waħdek ħafna kunt. Biex fid-dinja l-uġieħ li jkollok titħalleħ ġewwa, ma toqgħod taħseb fuq l-ħin kollu għax inkella titkisser iżjed. Imma titfittex kumpanija jew taqbad titlaq il-barra għax inkella ġewwa jiġu ħafna ħsibijiet, ħata aktar depress u m'hemm bżonn ikollok ħabib, imma li toħroġ il-barra ma xi ħadd sejlaqek żgur il-mulej dejjem. U li tibqa' dejjem pożittiva x'hekk meta taqa' fin-negattiv. Ma tix toqgħod tissakkar ġewwa, jien kont imur anke l-laqgħat ta' Marika. Kont imur il-Caritas il-laqgħat kien hemm gruppi vordieri għax titfittex kumpanija. Ġifieri inti anke waħdek toħroġ. Noħroġ. Jiena m'hawnx karozza tal-linja li ma nafx fejn tmur, kollha rkibtu. Ma tagħtax qalba Alla jbirika u tkun ta' kuraġġ għal ħadd. Kollha rkibtu u nipprova nagħmel kuraġġ għax in-nies tal-etatiji vera kollha jgħixu fis-solitudni,
la tkun waħdek, fil-għaxija speċjalment tala il-bibu tkun waħdek ikra. Għaxat li kollok il-familja kollha nġabru fl-imkien u jerġu. Imma inti tittamel il-kuraġġ, ma tix taqaf il-negattiv, tamel il-kuraġġ u titlaq l-barra. U di memx età, xet nejdu forsi l-età, u l-lum kolla minna xi darba oħra għaddejna f'momenti li tista' tkun. Naħseb persuni li jkunu aktar fid-nies u jaħsbuk l-iktar persuna ġoli u ferħan u inti tkun l-iktar bniedem li qed tħossok. Iva, inti tista' tirrelata ħafna n-nies li jkunu fuq it-televiżjoni bħalek u bħalna l-koll jaħsbu anke inti Fadi forsi tista' tgħidilna wkoll. Jaħsbu li aħna d-dinja tagħna xi rawna nitbissmu kollha fjuri, kollha plain sailing, nqumu bil-ferħ, noqogħdu bil-ferħ, norqdu bil-ferħ, u m'għandniex problemi, bil-violini għaddejjin. Ivanx, messaġġ tgħaddi li dawk illi jaħsbu li qegħdin vera waħed of the sitwazzjoni. Ekku, fil-fatt, mod speċjali f'daw iż-żminijiet, iktar tħossa solitudni u ġvera tara nies oħrajn ħirġin u aħna forsi nistgħu għadbu ritratti u inti tibda tara daw ir-ritratti u tajt għarhom dawk ħirġin jiena le. Tifhem ġifier dawk għaddejt minnhom jiena meta ma stajtx ingawdih il-miliet. Illum vera jien bniedem li nagħmel kuraġġ il ħadd ieħor kif dak li wadda fuq social media u hekk, però dal-miliet vera nagħmlu bis-sempliċità. Ħanamlu bis-sempliċità, irrid ingawdi ta' kieku nista' ma f'qalbi għandi wkoll naqra ġieħ għaliex naf persuna li imħabba saħħa mentali kellha tidħol ġo home mental health u għalija dik hija weġġa wkoll għaw li daw in-nies ma tantx iftakru dejjem fihom, qed tifhem li kemm jibsa li inti tista' tgawdi u ħadd ieħor ma jistax. Imma dal-miliet allura rridu vera bis-sempliċità rid indur anzjani li huma weħedhom u forsi naqra jekk ħbieb bħalek, ħbiebek madwar li vera huma ta' close miegħek għaliex hawn ħafna tbatija Marija u ħafna tbatija u hemm ħafna żgur li qegħdin jaraw bħalissa dal-programm u jgħidu jien waħda minnhom li jiena għandi bżonn lajnuna. Ngħidilkom tistħux tmorru għall-għajnuna, pero għax dil-persuna li daħlet f'dil-home jien stess ikkorreġejta biex tidħol ħalli għadha pitada toħroġ aħjar. Aħjar Fadi, kif wasalna fit-tmiem, forsi messaġġ minn għandek għal forsi nies li inti wkoll tifhimhom, naħseb xi drabi ġieli ħassejtek waħdek ukoll anke l-fatt li dan il-familja tiegħek mhux hawn. Me living in Malta for 7 years now away from the family, every big event or occasion that passes with me not being by their side, it is a lonely moment, and this keeps on happening because there is no one to share your feelings in your language. It's different when you express with your own language how you feel. So and this starts like packing in on top of each other, and it hurts. But I am someone who believes in psychotherapy, and I have been going through it for 8 years now. So, and I would never stop because it's helping me discover and cope with everything that I pass through. And you learn by the time to trust the people who deserve a trust. It's not about how many people you have around you. It's about who are the people ħajkolli nagħlaq, grazzi lilkom il-kol tal-li ġejtu f'dan il-programm, grazzi lilkom kuxjenza jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla, grazzi lil kulħadd.